Persuni tefew skart tal-kostruzzjoni f'nofs triq prinċipali fil-Mosta fosthom Ġebel, Madum u anke Trab. Dal-istazzjon ħa reazzjoni tad-Direttur Ġenerali tad-Diviżjoni għat-Tindif Ramon De Guara li deskriva dan il-każ bħala wieħed ċokkanti u tal-mistħija. Fortunatament matul din il-ġimgħa kellna nintervjenu f'diversi postijiet fejn qegħdin naraw żieda ta' rimi illegali tal-iskart prinċipalment huwa dak tal-kostruzzjoni. Propju matul il-ġurnata tal-bieraħ fil-Mosta fi triq Durumblat, nistgħu ngħidu hekk huwa każ xokkanti fejn issib materjal tal-kostruzzjoni biċċiet tal-irħam u tal-Madum letteralment mormin fi triq prinċipali. De Guara spjega kif immedjatament bdiet ħidma minn bosta ħaddiema sabiex jitneħħa dan l-iskart u saħaq kif għaddejja wkoll investigazzjoni mill-pulizija sabiex tidentifika min wettaq dan ir-rejat. Tal-koordinament sabiex immedjatament jiġu mobilità ħaddiema u makkinarju sabiex dan jitneħħa immedjatament mit-toroq prinċipali tagħna. Fejn hu possibbli qegħdin ukoll f'arranġamenti anke mal-korp tal-pulizija sabiex nidentifikaw possibilment minn kameras li jkunu installati fiż-żoni ħanaraw jekk min abbuża jinqabad ukoll. Filwaqt li appella biex kulħadd ikun responsabbli De Guara spjega li dan lat apparti li huwa legali ipoġġi lix-xuffiera tal-karozzi f'periklu kbir. Apparti il-rimi tal-legali tal-iskart minn nifsu huwa ħażin. Il-periklu li intafaf letteralment f'nofs ta' triq fejn jgħaddu karozzi li hija triq xejn dritta fejn anki jkun hemm anki vetturi li għaddu bi speed eċċessiv ukoll kultant, jiġifieri issibu mawriċċek u jista' joħloq ħafna inkonvenjent. Matul il-ġimgħa li għaddiet il-ħaddiema ħabtu wiċċhom ukoll ma' skart illegali fil-Marsa ħal Sabtan, Arħassan u Taqali. U għad hemm jgħid li hemm bosta faċilitajiet li wieħed jista' jarmi l-iskart tal-kostruzzjoni fihom iżda toroq mhumiex parti minnhom.